F'kitba tal-1947 is-Salm ta' Patri Franku, San George Preka idur lejn Alla bħalma spiss kien iħobb jagħmel fit-tal personali tiegħu u fil-kitbiet tiegħu u jesklama li min jaraf lill-Alla il-qalb tiegħu tom f'baħar ta' paċi. Meta ngħidhom dawn il-kliem u tafu ftit l-istil tiegħu mal-ewwel tarfuh li ta' Dun George. Min jaraf lill-Alla il-qalb tiegħu tom f'baħar ta' paċi. U minnhom jgħid għarfuk il-qaddisin u jsemmi lill-Abram u lill-Iżak u lill-Ġakob u lill-David, daw kollha bnedmin bħalna imżejnin bid-djufija. Imma ġustament San George Preka ta' bniedem qrib ħafna l-qalb ta' Alla għalkemm kien jaf mill-istudju tal-Iskrittura li David kien midneb imma nidem mid-dnub tiegħu. U jniżlu mal-qaddisin. Illum nistgħu ngħidu għarfek San George Preka u ma qegħdix iħabbar l-Evanġelju u l-leħen il-maħbub. Fl-istatwa li llum inawgurajna u berikna, San George Preka mhux qed jippreżenta lilu nnifsu imma lil Ġesu. U hekk perswas li jixtieq li niftakruh u nqimuh. Kien iħobb jgħid x'inhija d-devozzjoni? Hija limitazzjoni. Jiena devot lejn qaddis jekk nimitah. U aħna llum inħarsu dejn l-istatwa sabiħa, imbirku l-Alla tad-don li ta' lill-artisti li għamluha, lill-benefatturi li kieku mingħajrhom m'għandniex qegħdin hawn illum. Imma fl-istess ħin iridu nifhmu il-missaġġ profond ta' din ix-xbieħa. Mhux biss it-tifkira ta' dak li għamel San George Preka fil-miliet tal-1921 meta beda il-perċussjoni bil-bambin simili għal dak li għandu fidejh din l-istatwa sabiħa. Mhux il-kwistjoni tal-purċissjoni, imma jew nifhmu li dan is-saċerdot ried jagħtina l-aqwa teżor, il-ħbiberija ma' Ġesu. San George Preka ma kitibx biss l-iskola ta' Betlem, hija preparazzjoni għas-soċi fin-novena tal-miliet li tippreparhom għal dak li ġara fil-lejl tal-miliet ġo Betlem. Għaliex għalih Betlem kienet skola ta' għoża, ta' ġabra, ta' silenzju, ta' faqar, ta' ħlewwa. Għalhekk l-iskola ta' Betlem. Imma wkoll kiteb dak li hu sejjaħlu il-ktieb il-kbir. U għal San George Preka il-ktieb il-kbir kien Ġesu kurċifiss. Għax kien jgħid u jgħallem bħalma kien jgħid u jgħallem San Tumas d'Aquino, meta inti tħares lejn Ġesu kurċifiss titgħallem il-virtujiet kollha. Il-maħfra tal-edewwa, il-paċenzja, il-faqar,
titgħallem l-għaġġ għall-ġustizzja, titgħallem l-imħabba lejn ommok u lejn il-ġenituri tiegħek, titgħallem il-fidi fil-ġenna, titgħallem dak kollu li għandek bżonn biex inti tgħix ħajja ta' nies. U tajjeb li intom li bil-volontà tal-Isqof Cremona sirtu parroċċa taħt it-titlu ta' San George Preka. U allura għandkom vokazzjoni partikolari li tirriflettu fuq il-kitbiet tiegħu, li tużaw il-ħafna sentenzi osra li għallimna. Bdejna b'waħda li jafuha s-siġġijiet, imma tajjeb niftakruha f'qalbna. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Imma oħra u nixtieq nieqaf biha għax isħana sewwa. Ġit lil kulħadd, deni lil ħadd. Ara kemm kien għaref dan ir-raġel, dan il-Malti, dan is-saċerdot, dan il-qaddis. F'sentenza waħda ġabar dak li għandu jkun l-atteġġjament tagħna lil proxmu. U minu tkun fejn tkun il-ħanut qed jgħidu fuq xi ħadd. Ġit lil kulħadd, deni lil ħadd. Qiegħed fuq ix-xogħol u hemm kwistjoni, ġit lil kulħadd, deni lil ħadd. Għandek xi tgħid ma' xi ħadd u qalbek tbaqba għal vendetta, ġit lil kulħadd, deni lil ħadd. U jekk trid tieħu l-parir tiegħu, inti u titlob quddiem l-istatwa mbierka, ftakar f'talba għażiża ħafna għalih. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Unkunu wedna kollox. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok.